jekk ikollok taqra l-Bibbja kollha kemm hi, tinnota kemm il-darba semmi s-salvazzjoni u diversi tipi ta' salvazzjoni. Pereżempju Alla salva lil Noe u l-familja tiegħu mill-għarqa tad-dilluvju, salva l-poplu tiegħu Iżrael meta ħareġhom minn taħt il-jasar tal-Farawni, salva lil Daniel minn ħalq l-iljuni, salva lil David mill-mart tiegħu, salva lil Ġona mill-għarqa meta kien fil-balena u reġgħet. Diversi tipi ta' salvazzjoni sejħilhom il-Bibbja. Però dawn kollha b'xi mod ieħor juru is-salvazzjoni. Is-salvazzjoni ewlenija, salvazzjoni prinċipali, l-aktar importanti li ovvjament il-messaġġ tal-Bibbja jekk ikollna naqrawh u neħduh, naraw kif Alla ħejja salvazzjoni illi nistgħu nkunu l-sira ta' xi ħadd ieħor, nistgħu nkunu morda. Però mingħajr dis-salvazzjoni li ħadem għalina Ġesu Kristu nibqgħu ta' bilħaq foqra. Salvazzjoni mid-dnub. Nagħmluha ċara mill-bidu, Ġesu salvana mid-dnub u allura mill-infern u mill-kundanna ġusta tal-Alla. Salvazzjoni mid-dnub, id-dnub x'inhu? Għalkemm ma tantx iħobbu insemmuh id-dnub illum il-ġurnata fis-soċjetà tagħna. Id-dnub hija realtà li aħna rridu naffaċċjaw, onestament, il għaliex id-dnub jifridna minn Alla. Id-dnub joħloq separazzjoni hekk li aħna ma nkunux nistgħu nirrelataw sewwa mal-ħalliq tagħna. Id-dnub huwa l-ksur tal-liġi tal-Alla. Alla li bħala l-ħalliq tagħna liġi, anke l-kuxjenza tagħna tarrafna x'inhi dik il-liġi. Dik il-liġi aħna ma osservajnijiex, xi ftit jew wisq ksirnija u għadna niksruha u allura id-dnub iġi fuqna aljenazzjoni minn Alla. Jifridna minn Alla. Id-dnub iġi fuqna jasar ħafna nies li jiftaħru li huma liberi u li għamlu jridu, flok libertà jiftaħru bil-libertinaġġ. Libertinaġġ huwa meta inti todos u titħammeġ fid-dnub fil-ħażen u minn għalik qed tagħmel li trid. Dak huwa libertinaġġ. Ġesu ġib biex iġibna l-libertà. Id-dnub iġib fuqna wkoll saħta, iġib fuqna ħtija, ħafna nies fatti iħossuhom ħatja u bir-raġun, u finalment id-dnub iġib fuqna l-ar ħaġa, mewt spiritwali, u ċoħ li nkunu mifrudin minn Alla. Alla li huwa s-sors ta' kull barka, Alla li ħalaqna għalih innifsu biex ingawduh u nimxu miegħu bħala ħbieb. Ġesu ġie biex isewwi din il-qagħda miżera li ninsabu fija. Ħafna nies ma jridux jaffaċċjawha din is-sitwazzjoni. Però bl-Evanġelju Alla jikkonfrontana. Alla iġibna wiċċ imwiċċ mal-sitwazzjoni tagħna biex aħna narfu, nammettu il-bżonn tagħna illi xi ħadd ieħor salvan. Aħna nfusna ma nistgħux ninqalgħu minn din il-ħtija, però Ġesu appuntu intbat biex iġibilna l-libertà. Mindu kont għadni ċkejken kont tallimt Anja li għadni nafa sallum illi tesprimi sabiħ il-ħtieġa ta' din is-salvazzjoni ewlenija, salvazzjoni importanti li dwar titkellem l-Iskrittura. Biex tifdina mill-jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt, int li taxxa is-sema biġġmielek f'tasuritna fil-faqar inħbejt. Hija stanza li tesprimi il-għala li bent Alla kellu isir bniedem bħalna. Għaliex biex tifdina mill-jasar ewlieni. Għana kien hemm żmien meta konna kolonja inservu lill-Ingliżi jew qabel il-Franċiżi jew il-Kavallieri jew il-Normanni, konna dejjem imjasra għal xi ħadd. Tajjeb? Dak huwa jasar, però nistgħu nissapportu dak il-jasar. Però mill-jasar ewlieni, u li nkunu imjasrin għad-dnub u allura għal konsegwenzi kollha tiegħu. U li d-dnub wassalna l-infern biex tifdina mill-jasar ewlieni appuntu Ġesu ħa sura ta' bniedem bħalna.
sabiex appuntu jaħdem fin-għannom tagħna din is-salvazzjoni illi il-Bibja tkellimna dwar. Is-salvazzjoni ta' Kristu hija rikka ħafna. Nistgħu narawha minn diversi aspetti, u għalhekk il-messaġġ tiegħi dalgħodu semmejtu id-djamant tas-salvazzjoni. Djamant xi ħaġa prezzjuża ta' min jixtieqha u tkun sinjur jekk ikollok djamant u x'vera. Però d-djamant li fih sabiħ huwa illi tant kif ikun maqtuħ u minġur malli d-dawru mqartikka tajjeb jaqbadlek leqqa oħra. U allura din is-salvazzjoni ta' Kristu nistgħu nikkonsidrawha minn diversi aspetti. Ħa nikkonsidraw minn 4 biss, hemm ħafna iżjed ovvjament, imma minn 4 biss. Is-salvazzjoni ta' Kristu hija fidwa, hija rikonċiljazzjoni, ġustifikazzjoni u santifikazzjoni. Tibżawx huwa kliem tqal il-bqija tal-messaġġ ħa nispjegalkom x'inhuma dawn l-4 kelmiet li l-Bibja tuża regolarment biex tispjegalna il-ġmiel u l-eċċellenza ta' din is-salvazzjoni. Kristu meta miet fuq is-salib u 30 wara ġie irxuxtat minn mewt, x'kiseb għalina? L-ewwel ħaġa kisbilna il-fidwa. Issa ċertament smajtu x'inhi fidwa u forsi anke nużawha, però nafu x'i tfisser. Biex nifhmu x'inhi fidwa, rridu nġibu quddiem għajnejna dari u ċoe fl-antik net. Meta kien għataw lil-sira illi stajt tmur bħalma tmur is-suq biex tixtri il-frott u l-ħaxix, stajt tmur f'dan is-suq apposta biex tixtri l-sir. Bniedem bħalek illi inti dan ikun skjaf tiegħek illi jagħmel li tgħidlu int. Biċċa proprjetà, meta trid tixtrih tista' tixtrih, meta trid tbiegħu tista' tbiegħu ħadd ma ħajindaħallek. Id-dinja Rumana meta Ġesu għex fostna 2000 sen ilu, l-sira kienu xi ħaġa komuni. U allura in-sinjuri li setgħu iħallsu, tajjeb, setgħu mor f'dan is-suq, iħallsu prezz u dak l-sir jinħareġ mis-suq tal-sira u jsir il-proprjetà tiegħu. Meta Kristu miet fuq is-salib fdiena. Qed nitkellmu ovvjament għal dawk illi iħarsu lejh bil-ħarsa tal-fidi, iduru lejh u jarawh bħala s-sit illi ħallas prezz għalihom. X'inhu l-prezz? Il-prezz huwa appuntu il-mewta tiegħu fuq is-salib. Kristu nsejħulu l-feddej tagħna il għaliex ħallas prezz biex ninxtraw għalih innifsu biex insiru proprjetà tiegħu. U proprjetà ta' sit allura illi jgħadirna, jħobbna, huwa simpatetiku magħna u jrid li aħna ngawdu l-milja tal-ħajja. Ġesu infatti kemm il-darba li d-dixxipli tiegħu isejħilhom l-sira tiegħi. Forsi għalina daqsxejn stramba din, però kif tispjega l-Iskrittura l-sir ta' Kristu huwa l-iktar bniedem liberu. Għax issa jista' joħobb il-Alla kif għandu jkun. L-Apostol Pawlu fil-Galatin, kapitlu 4 jgħidilna, meta ġiet il-milja ta' żmien u ħajjgħidilna x'inhu l-Vanġelu fil-qosor ħafna. Meta ġiet il-milja ta' żmien, Alla bagħat il-libnu. Imwielet minn mara, Marija ovvjament, imwielet taħt il-liġi, u allura Ġesu twielet u osserva il-liġi kollha ta' Alla mingħajr ebda falliment, xi ħaġa li l-kol kemm aħna nqasna minni nagħmlu, mela mwielet taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi. Għalkemm Alla tagħna l-liġi tiegħu, il-liġi ta' Alla aħna ksirnija u allura konna taħt il-kundanna u l-ħtija ta' dik l-istess liġi. Kristu ġie biex jifdina minn taħt il-liġi. Biex ma nibqgħux aktar taħt il-kundanna. Imma nsiru tiegħu sabiex nirċievu l-adozzjoni bħala wlied. Ara daqsxejn id-differenza x'tagħmel mewt ta' Kristu minn il-sira Ġesu jagħmilna wlied Alla. Araw l-estremità minn xi ħadd li ma jiswa xejn, Ġesu jagħtina l-pożizzjoni bħala wlied adottivi tal-Alla. Għax intom wlied Alla bagħat l-Ispiritu tibnu. Fi qlubna jgħid Abba missier, għalhekk m'għadikx aktar il-sir. U Pawlu qed jindirizza l dawk li jemmnu fi Kristu. Il-dawk li jħaddnuh bil-fidi, Pawlu jagħmilha ċara m'għadikx aktar il-sir. Iżda iben. U la darba iben werriet ukoll ta' Alla.
xi ħaġa tremenda, xi ħaġa straordinarja u għalhekk aħna nsejħulu il-bxara tajba l-Vanġelu. Aħbar stupenda min il-sir illi inti marbut u katenat mad-dnub u mal-kundanna tiegħu Ġesu appuntu jagħmilna uliet Alla. F'Titus kapitlu 2 Pawlu wkoll ifakkarna x'kienet il-missjoni ta' Kristu. B'sentenza waħda, Ġesu ta' li nnifsu għalina sabiex jifdina minn kull ħażen u jippurifika li nnifsu poplu bħala possess tiegħu. Appuntu Ġesu issa jippossedina il-dawk li jemnu fih, il-dawk li daru lejh u raw fih it-tama kollha tagħhom. Għal preżent u għall eternità, għal dinja u li jmiss, Ġesu hawnhekk qiegħed jiġbor poplu li huwa possess tiegħu. Aħna tiegħu, il-Kristjani huma tiegħu għall-eternità. Ġesu ġie biex jifdina minn kull ħażen. U tajjeb u nifhem illi ma nixtiequx li nimirdu, ma nixtiequx nkunu foqra, ma nixtiequx nkunu ignoranti, da kollu huwa tip ta' jasar. Imma l-ar jasar huwa ċertament il-jasar għad-dnub. Efesin 1 Pawlu wkoll jgħidilna li fi Kristu għandna il-fidwa. Aħna meħlusin, aħna liberati, għandna l-fidwa permezz ta' demmu. Il-maħfra ta' dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu illi fawwar fuqna b'mod ġenerus. Kemm ħafrinna Alla meħabba Kristu? Kollox. Għandna il-maħfra ta' dnubiet. Għaliex? Għax Kristu ħallas il-prezz. Meta aħna niċċelebraw li kien tal-mulej, Ġesu għalinna li dan il-kalċi huwa il-patt il-ġdid f'demmi imxerred għal ħafna għal maħfra ta' dnubiet. Okay. Hija fidwa preżenti allura li il-Kristjan diġà huwa meħlus, diġà huwa mixtri għal Alla, tajjeb, però hija wkoll fidwa futura. Hemm aspett ta' salvazzjoni rigward il-fidwa tagħna illi qatt trid isseħħ u ċoe meta Alla wkoll jikseb għalih innifsu il-ġisem tagħna. Aħna rruħu ġisem, però l-ġisem tagħna huwa wkoll importanti. Alla jsalvana bħala bnedmin sħaħ, ruħu ġisem. U għalkemm bħalissa l-ġisem jintrat lura li trab minħabba l-mewt. Alla ma nsieħx il-ġisem tagħna, imma wedna illi fl-aħħar jqum ukoll dak l-istess ġisem Alla jqajmu fil-glorja. Rumani 8 vers 23 jgħidilna, mhux hekk biss, imma aħna nfusna wkoll li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Saħansitra aħna nfusna nokorbu fina nfusna. Għax nafu li għadna ma wasalniex fejn suppost wasalna. U nistennew bil-ħeġġa l-adozzjoni li għal-fidwa ta' ġisimna. Ġifieri iva, bħalissa r-realtà tal-ħajja hija li ġieli nkunu fistużi u finalment ukoll se jkollna nċedu għal-mewt illi hija il-wirt komuni ta' kulħadd. Però hawnhekk l-Apostol Pawlu qed fakkarna illi għad ikun hemm il-fidwa ta' ġisimna. Meta Alla wkoll jakkwista lih innifsu il-ġisem tagħna. Ma rridx nkunu sempliċement erwieħ fil-ġenna, ma nkunu nisħaħ, ruħ u ġisem mifdija totalment u kompletament għal Alla tagħna. Mela aħna mifdija Ġesu wkoll bil-mewt tiegħu irrikonċiljana mal-Alla. Rikonċiljazzjoni tfisser ħbiberija mill-ġdid. Hawnhekk l-istampa hija waħda differenti. Għandek żewġ min-nies li huma miġġildin flimkien, ma jitkellmux, ma jitħamlux, edewa ta' xulxin. Mhumiex lesti li jersqu flimkien, tajjeb irid ikun hemm xi ħadd illi jaqbad id ta' wieħed u id ta' ieħor u jressaqhom flimkien u b'xi mod iħajjarhom jew iġelhom li jibdew jitkellmu u jirranġaw bejniethom. Meta nitkellmu dwar ir-rikonċiljazzjoni ta' Kristu jfisser li Kristu ħabbibna lura mal-Alla fejn qabel konna dewwa tal-Alla u f'ċertu sens Alla wkoll kien għadu tagħna minħabba dnub. Tajjeb ġifier kien hemm din l-avversità, din il-konflitt bejn Alla u l-bniedem. Alla ma jistax jaċċetta l-bniedem bħala midneb u l-bniedem ma jridx jaf b'Alla, anzi jaħrab minnu.
Ġesu mibgħut mill-missier ġie mibgħut appuntu biex jaħdem ir-rikonċiljazzjoni. Ikun hemm armistizju. Meta tispiċċa l-gwerra, jiena naf żewġ anzjani illi jekk ittihom il-lala u semmilhom il-gwerra mbagħad ma jiqfux. Għax jibdew jirrakkuntawlek u jaħdulek rasek. Tajjeb, u waħda minnhom iftakara tirrakkuntali meta spiċċat il-gwerra l-kbira fil-45. Għalt li għaldu konna l-Furjana, għalt li nies bdew jgħidu ħarġu fit-triq, kulħadd ferħan u għadnilhom x'ġara spiċċat il-gwerra qal. U bdew jisfnu u jifirħu għaliex. Kien hemm ilhom 6 snin l-Ewropa titqatel pajjiżi kontra pajjiżi u aħna finalment kien hemm l-armistizju. Kien hemm lura l-ħbiberija ta' darba. Ġesu appuntu ġie biex din l-ostaklu li kien hemm bejna u bejn Alla jitneħħa min-nofs. Kristu sammar id-dnubit tagħna mas-salib u allura seta' iħabbibna lura mal-Alla. Rumani 5 vers 10 jispjegalna u jgħidilna illi jekk fil-waqt li konna għadna edewwa, konna rikonċiljati u imħabbin lura mal-Alla permezz tal-mewt ta' ibnu. Bil-wis iżjed, billi issa ninsabu rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. Pawlu qed jirraġuna qed jgħid Ġesu bil-mewt tiegħu li hija xi ħaġa ta' djufija meta kien misluk mal-għowda tas-salib, dajef, kulħadd jiddieħaq bih, kulħadd jgħaddih biżmien. Bil-mewt tiegħu irrikonċiljana mal-Alla. Aħseb war issa li war xuxtat mill-mewt kemm kapaċi isalvana bħajtu. Mhux hekk biss, imma wkoll aħna niftaħru f'Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu issa irċivejna r-rikonċiljazzjoni. Għal darb'oħra nfakkarkom Pawlu qed jitkellem ma' Kristjani sħabu, ma' nies li diġà laqgħu, diġà ħadnu, diġà rċivew din l-aħbar it-tajba u allura t-tama tagħhom hija fi Kristu. U fi Kristu biss, Pawlu qed jgħidhom aħna issa irċivejna ir-rikonċiljazzjoni. Mhix xi ħaġa li qegħdin nittamaw għalija, mhix xi ħaġa li ma nafux għandniex għandna. Aħna imħabbin mal-Alla qed jgħid. Għandna l-paċi mal-Alla. 2 Korintin kapitlu 5 wkoll jgħidilna illi da kollu huwa mingħand Alla, illi rrikonċiljana miegħu innifsu permezz ta' Kristu u kien Alla li ħal inizjattiva, kien Alla li għamel mhux biss l-ewwel pass, it-tieni u t-tielet, Alla li qed juħsib biex min nies ribellużi, min nies li ma Alla ħabbibna miegħu. Tagħna wkoll il-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni, ċew li Alla kien qed jirrikonċilja jew ħabbeb id-dinja miegħu innifsu fi Kristu. Bla ma jgħod l-offiżi tagħhom kontrihom. Għaliex? Għax fuq is-salib minflok ma Alla issa qiegħed jipponta sebgħu lejja u jgħidli li int offendejtni u ksirt il-liġi tiegħi, Ġesu miet minflok dawk in-nies illi qatt jirċievu il-maħfra mingħand Alla. Pawlu wkoll kompli jgħid illi Alla kommettilna il-kelma tar-rikonċiljazzjoni. Mela aħna ambaxxaturi għal Kristu. Ġifieri iva, bħalissa l-aħwa li qed jiġri huwa illi jiena qisni ambaxxatur ta' Kristu. Mibgħut b'messaġġ biex ngħidlek hemm rikonċiljazzjoni, m'għandikx għalfejn tibqa' miksur mal-Alla. M'għandikx għalfejn tibqa' taħarbu. Alla iridek, Alla qed jistiednek biex iddur lejh. Ħalli ssib is-sliem miegħu, titħabbeb miegħu. Kunu rikonċiljati ma' Alla. Dan huwa l-appell ta' kull Kristjan illi diġà għaraf xi ġifieri din il-ħbiberija. Hija tant prezzjuża u jrid il ħadd ieħor ukoll ikun imħabbeb ma' Alla. Għax il-dak li ma kienx jaf dnub Alla għamlu dnub għalina biex aħna nsiru l-ġustizzja ta' Alla fih. Ġesu li huwa l-perfett, Alla kkonsidrah bħala midneb, refa fuqu l-ħtijiet tagħna bħalma qal Ġwanni il-Battista araw il-ħaruf tal-Alla dan hu li jneħħi jew li jerfa' id-dnubiet tad-dinja.
U għaliex għamel hekk? Sabiex aħna insiru sewwa Alla. Ma jistax tagħmel aktar sempliċi minn hekk biex aħna insiru sewwa Alla biex ir-relazzjoni tagħna ma' Alla tkun imsewwija, tkun kif għandha tkun. Ġesu appuntu miet fuq l-olja tal-Kalvarju. Stamp oħra li għandna aspetti ieħor tas-salvazzjoni, il-Bibla titkellem ħafna dwar li Alla jiġġustifikana. Għal darba kelma issa li d-darba hija maħuda mill-qrati. Avukati, maġistrati, ma nafx forsi ġraba kontux kellkom xi xorta ħażina li tkunu l-qorti. U li jiġri fil-qorti waqt titressaq ix-xhieda mbagħad finalment il-maġistrat jew l-imħallef jaqta' s-sentenza. Issa s-sentenza ma jistax tkun newtrali. Is-sentenza jew hija favur l-akkużat jew hija kontra. Jekk hija kontra mela l-imħallef jikkundannah, dik hija l-kelma. Jekk hija favur jiġġustifikah. Ġifieri jiddikjarah mhux ħati. U allura postok m'għadu xaw fil-qorti, inti liberat tista' tmur il-liġi li darba akkużatek, il-sraqt jew għamilt xi reati ieħor, issa li għaddejt mill-proċess tal-qorti, jiena niġġustifikak. Bil-Malti aħna ħobbu nużaw il-kelma kien il-liberat. Ma hija l-istess idea. Ġustifikazzjoni. Alla li huwa l-imħallef suprem tal-umanità kollha, il-kol kemm aħna xi darba oħra rridu nidru qudiemu biex jgħaddi s-sentenza minn fuqna. X'sentenza sa tkun? Jekk aħna nkunu il-qajna il-Kristu bħala dak li pattal dnubietna, tajjeb, is-sentenza tagħna ħad tkun waħda favorevoli, ħad tkun favur tagħna. Alla jiġġustifikana. Rumani 3, Alla ppreżentah il-Ġesu pubblikament meta reħieħ biex ikun maqtul fuq il-Kalvarju. Alla ppreżentah pubblikament bħala propizjazzjoni b'demmu, ġifieri fejn darba Alla kien m'għaddab kontra l-bniedem, kontra l-midneb. Ġesu għamel dak is-sakrifiċċju li issa l-għadab jew il-korla tal-Alla kontrina hija mneħħija. Hija mwarba. Issa mitbissima tal-Alla fuq dawk illi jilqgħu dan is-sakrifiċċju ta' Kristu. Allura ippreżentah bħala propizjazzjoni b'demmu. Milquha permezz tal-fidi, inti tisimgħuha. Ġesu ma jkun jgħodlok xejn affattu. Jekk inti ma tilqgħux bil-fidi. Kif bil-fidi? Iddependi fuq, strieħ fuq. Ħares lejh bħala dak illi waħdu u kompletament kapaċi salvak. Afdaħ. Mela milquha permezz tal-fidi. Għamel dan bħala turija tal-ġustizzja tiegħu minħabba tħollija tad-dnubiet li saru qabel fis-saportu tal-Alla kif ukoll għat-turija tal-ġustizzja tiegħu fi żmien preżenti. Ħalli jkun ġust u jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Mela, il-fatt li Alla lill-Abram, il-David, il-Mose, ġifieri n-nies li jgħixu qabel ma twieled Ġesu, ħaffrilhom u laqagħhom fil-preżenza tiegħu, tajjeb, għalfejn għamel hekk, Alla kien jaf illi ċertament għad jasal dak il-waqt meta Kristu jagħmel pattija wkoll għalihom. Imma wkoll għalina li ngħixu wara li seħħ is-sakrifiċċju tal-Kalvarju. Pawlu qed jgħid li Alla għamel dan ħalli jkun ġust, Alla ma jistax ma jkunx ġust, hux vera. Alla dejjem u bla falliment bħala l-imħallef suprem irid ikun ġust. M'hemmx għażla. Alla bil-fors huwa ġust. Imma wkoll jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Il-min għandu dik il-fiduċja qed iħares lejn Ġesu u qed jara fih l-ankra tas-salvazzjoni tiegħu. Il-quddiemu meta jidher quddiem Alla bih għandu l-konfidenza li Alla se jaċċettah. Pawlu qed jgħid hawnhekk li Alla jiġġustifika lil min għandu l-fidi f'Ġesu. Alla jiddikjarana minn dak il-mument li aħna nemmnu f'Ġesu u nemmnu ġenwinament. Induru lejh bħala nies ħatja, bħala nies bla saħħa, bħala nies li ma nistgħux insalvaw lil nfusna. Ma nħarsu lejh bħala salvatur personali tagħna. Alla jiġġustifikana.
Ġustifikazzjoni tfisser illi Alla jaħfrinna, jikkanċella d-dejn. Jikkanċella d-dejn. Rumani 4 jgħid. Issa dak li jaħdem is-salarju mhuwiex kreditat lilu bħala favur, iżda bħala obbligazzjoni. Vera jew le, jekk aħna morru naħdmu u nagħmlu il-xogħol u d-dmir tagħna fl-aħħar tax-xahar meta joħroġilna l-paga u s-salarju, dak huwa dovut lilna għaliex għax aħna ħdimna għalih. Il-paga hija meritata. Inti tajt is-servizz tiegħek u allura tirċievi l-paga. Imma il-min ma jaħdimx però jafda falla li ġustifika lil ħżiena, il-fidi tiegħu hija akkreditata għall-ġustifikazzjoni tiegħu. Iġi qudiem Alla ma jfissirx li se naħdem jew nistinka jew nagħmel xi ħaġa biex imbagħad Alla jħallasni, Alla mhux midjun miegħi. Jien midjun kontra tiegħu. Imma hawnhekk qed jgħid illi min ma jaħdimx mhux qed nipprova nsalva lil nnifsi, mhux qed nipprova nagħmel xejn da parti tiegħi. Ma qed nafda f'dak illi ġustifika l-ħżiena il-fidi tiegħu hija magħduda għal ġustifikazzjoni tiegħu. U anke David infatti jgħid Pawlu. David jitkellem dwar il-barka tal-bniedem li Alla jodlu il-ġustizzja, ġifier Alla jikkonsidrah sewwa miegħu apparti mill-opri tagħna. Aħna l-Maltin imbagħtu ħafna minn dil-marda, naħsbu illi għax aħna nippruvaw nkunu tajbin u nagħmlu l-opri tajba b'daqshekk se nixtru l-ġenna. Xejn minn dan, huwa żball fatali, huwa żball ikraħ. Meta aħna naħsbu illi se naħdem biex imbagħad Alla jħallasni. Di tkun il-kontra ta' dak li aħna jekk inti ħdimt u mbagħad joħroġok is-salarju, ovvjament ħaqqulek. Fil-każ tagħna Alla, Alla, skont kif qal David ukoll, imberkin dawk illi d-dnubietom huma maħfura u d-dnubiet tagħhom huma mottija bil-bona grazzja t'Alla. Għax Alla fil-ħnina kbira tiegħu, tajjeb, ħallas għal dawk id-dnubiet tagħna bil-mewt ta' ibnu. Allura, il-ġustifikazzjoni tfisser li aħna maħfurin ma wkoll dikjarati ġusti. Alla jiddikjarana, jodna bħala ġusti qudiemu. Rumani 3. Immissa part il-liġi, jgħid l-Apostlu Pawlu. Il-ġustizzja ta' Alla, ġifi hemm mod kif Alla jagħmilna sewwa miegħu, dak li qed jgħid Pawlu. Il-ġustizzja ta' Alla hija murija, il-ġustizzja ta' Alla permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu għal dawk kollha li jemmnu. Għal darbohra l-aħwa. Qegħdin tindunaw min huwa sewwa Alla? Dawk li jemmnu. Dawk li jemmnu, dawk biss. Ara ma taħsibx illi tista' tibqa' tagħmel fattik, tgħix il-ħajja tiegħek, imbiet minn Alla u taħseb illi Ġesu is-sakrifiċċju tiegħu se jiswilek xi ħaġa. Pawli jgħid m'hemmx distinzjoni għax kollha dimbu u jonqsu mill-glura t'Alla u huma ġustifikati b'xejn. Ara għal darbohra gratis. Mingħajr ma tħallas, mingħajr ma tikkontribwixxi, mingħajr ma tagħti s-sem tiegħek, ġustifikati b'xejn bil-grazzja tiegħu, bil-favur ta' Alla. Alla jiddikjarana ġusti permezz tal-fidwa li seħħet fi Kristu Ġesu. Għaliex Alla jista' jkun ġust. Infatti huwa ġust u fl-istess ħin jiddikjarana ġusti meta aħna għadna nidimbu. Għadna noqsuh il-Alla. Għaliex minħabba l-fidwa illi seħħet fi Kristu Ġesu. Għalhekk Alla jista' jaħfrinna. Għalhekk infatti diġà ħafer il-dawk illi irrikorrew għan Ġesu Kristu u jarfuh bħala l-uniku salvatur tagħhom. L-aħħar stampa illi se nippreżentalkom. Aspetti ta' salvazzjoni. Il-Bibbja titkellem dwar is-santifikazzjoni, il-dusija tagħna. Ġesu ġie mhux biss biex jaħfrinna, imma wkoll biex jgħallimna u jagħtina l-qawwa illi ma nibqgħux nies vizzjati. Sew fil-sienna, sew fil-mentalità u l-ħsibijiet ħafna drabi fierħa u maħmuġa tagħna, u kif ukoll fl-emil tagħna.
Ġesu ġie biex iqaddes għalih innifsu poplu li hu tiegħu. Poplu li jinaraf. Poplu separat għal Alla. U allura hawnhekk għandna l-istampa ta' bniedem maħmuġ, kollu ċrierer, kollu jinten, marradi, forsi għandu l-feriti miftuħin u ħadd ma jitjersaq leħ, vera għax jimbuttak bniedem hekk. Ġesu ġie biex mhux biss ifejqu imma jżommu nadif, jagħmlu preżentabbli. Ġifieri fil-prattika tagħna il-Kristjan isir jimpurta ħafna kif iġib ruħu. Jimpurta ħafna kif juża d-diskors tiegħu. Bħala tfal ubbidjenti jgħidilna l-Apostlu Pietru. Taqblux mal-leblibiet ħżiena ta' qabel kellna xewqat vera illi llum nistħu ngħidu illi kellna dak ix-xewqat. U Pawlu qed tibqgħux taqblu ma' dawk ix-xewqat ta' qabel ma konvertejna. Meta kontu għadkom fl-ignoranza tagħkom. Imma bħalma hu qaddis dak li sejħilkom, kunu intom ufuskom ukoll qaddisin fl-imġiba kollha tagħkom. Għax hu miktub, kunu qaddisin għax jien qaddis. Alla jrid iva s-salvazzjoni tiegħu hija tant rikka, hija tant wiesa illi jridna illi minn issa stess. Mill-mument li aħna nduru lejn Kristu bl-ispirtu qaddis tiegħu jibda jaħdem fi qlubna, fi ħsibijietna u jgħallimna biex anke nużaw il-membri ta' ġisimna bis-safa u skont ir-rieda tagħna. Dan huwa aspett ta' salvazzjoni l-Bibja tafas ħafna fuq, titkellem sikwit fuq. Illa għaliex fl-aħħar mill-aħħar bih meta aħna naraw kif m'għadniex kif konna qabel. Qabel kelli l-sini nidaj, nitkellem pastas, nikdeb, issa qed nara kif Alla qed isaffini, qiegħed inaddafni. U flok dan l-użu ħażin tal-ilsien, l-użu korrott, issa qed naraf kif bil-sini ngħin l-ħadd ieħor, ninkoraġġih, nagħlmu, infaħħar il-Alla bih. L-ilsien biss qed insemmi, jaħseb wara femilna kollu. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Iva meta narfu illi liben Alla nnifsu sar bniedem u ġie f'din id-dinja maħmuġa bid-dnub u ġie hawnhekk f'daru stess niesu però ma laqgħuhx għex ħajja ta' umiltà, ħajja ta' faqar, ħajja ta' żebblieħ. Biex finalment avolja l-uniku bniedem perfett illi għattex taħt il-kappa tax-xemx jispiċċa mislub fuq is-salib. Għamlu għal-midimbin. Taraf li jekk innifsek bħala midneb. Din hija salvazzjoni kruċjali li Alla jridna illi niksbu. U niksbuha b'xejn. Biex tifdina mill-jasar ewlieni ta' missierek l-amara ħallejt. Int li taxxa issa ma biġlielek. F'ta' suritna fil-faqar inħibejt. Meta nikkonsidraw din l-istorja. Storja fattwali li ġrat. Kif ma nistgħux li aħna nirrispondu għalija. Inwieġbu għalija bil-gratitudni. Inwieġbu għalija bil-ferħ fl-aħħar mill-aħħar. Bil-ferħ. Għalhekk dik l-istess sanja. Tkompli biex tajt, kebbes fina n-nar ta' mħabtek, żommna miegħek imħaddnin. Hija sabiħa, għal darb'oħra. U għaxira meta narfu l-imħabba stupenda ta' Alla lejna. Ġwan ngħidilna araw bliema mħabba ħabna l-missier biex nissejħu li ta' Alla. U għadna ma nafux se nkunu ma nafu li meta jidher Ġesu aħna nkunu bħalu għax naraw kif inhu. Ġifieri aħna dal-prospett sabiħ qudiemna. Kif jista' jkun meta jiena qed naraf din l-imħabba ta' Alla ma nirrispondix għalija? Ġwanni jgħid aħna nħobbuh għax hu ħabna l-ewwel. Dan huwa r-rispons. Il-Kristjan huwa Kristjan illi għandu relazzjoni ta' mħabba mal-ħalliq tiegħu. Wieġeb għal din l-imħabba. Kebbes fina n-nar ta' mħabtek, żommna miegħek imħaddnin. Il-Kristjan ta' veru ma jixtieq xejn aktar ħlief li jkun qrib ta' Alla.
Zelus biex bebda mod ma joffendi lil dak illi tana id-don tiegħu illi ma jitfissirx bil-kliem. Meta tana l-ibnu Ġesu. Ma setax tana aktar minn hekk. Ma ħafirix l-istess ibnu imma taħ lina l-koll biex miegħu wkoll jagħtina b'xejn il-ħwejjeġ kollha. Nixtieqek int personalment fil-qiegħ ta' qalbek. Dija kwistjoni bejnek u bej Alla. Bejnek u bej Alla. Il-bxara tajba taf x'inhi. Il-fatt li Alla ħal inizjattiva. Alla wara nifsu favur il-bniedem. U Alla ċertament ma jħux pjaċir bil-kastik tal-ħżiena. Imma kif għadna Alla huwa ġust. Jekk inti żeblaħ, jew tikkalpesta, jew twarraf fil-ġemb bħalli kieku mhu xejn is-sakrifiċċju ta' Kristu. X'għad fadallek biex inti tkun kapaċi taffaċċja il-ġudizzju tagħna. Araw jgħidilna l-Apostolu Pawlu, issa huwa l-jum tas-salvazzjoni. Illum huwa l-jum tal-libertà tagħna. Kull min qed jisma', tixtieq, trid, mela ersaq. Xemx iżommok. Ħaġa waħda biss hemm iżomm. Id-dnub. Jekk inti tibqa' tħobb id-dnub u tgħix fir-ribelljoni, ovvjament m'intix ħatersaq għal Ġesu Kristu. Ma Ġesu qal illi ma ġejx biex nsejjaħ in-nies sewwa, imma l-midinbin għall-indiema. Alla li jagħtina l-indiema biex induru lejh u ċertament il-wegħda ta' Ġesu hija li dawk kollha li ġu għandi jiena żgur ma nkeċċihomx il-barra. Dur lejh. Issa stess. Aħna ma ħobbux oqqas naraw għaxierqa illi nippruvaw inrossukom jew inġelukom mhuwiex xieraq dak l-affarijiet. Int ma' Alla. Alla miegħek. Hemm relazzjoni ħajja, hemm relazzjoni illi ta' bilħaq tgawdi u taf li għandek il-maħfra tal-Alla, taf li inti ġustifikat, taf li inti mifdi, taf li inti mqaddes għal Alla, jekk għandek id-dubju, itlob il-Alla. U Alla kapaċi u iva imexxik biex inti issib is-serħan għal ruħek. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now